Għaddejja ħidma biex tidħol fis-seħħ proposta tal-budget għal din is-sena li għandha twassal għal one-stop shops f'ċerti lokalitajiet. Dan biex il-pubbliku jinqeda l-aktar minn servizz wieħed mill-istess post. Il-Kummissarju għas-Simplifikazzjoni tal-Liġijiet, Anthony Achuzda Celis, qal li din mhijiex l-unika inizjattiva. Ikun hemm applications fuq l-iPhone sana, fuq il-computers tagħna illi permezz tagħhom ikunu nistgħu ninqdew flok noqogħdu niġru minn ministeru għal ieħor. U dan in-nuqqas ta' ħin li nifrankaw għax jekk tidħol fuq app tal-mobile tiegħek oġġett tista' tagħmlu fi ftit minuti u allura tifranka l-ġiri parking u ħafna ġiri minn hawn minn hemmhekk dak ikun jista' jġib iktar effiċjenza fis-servizzi li l-Gvern joffri. Biex il-ħidma tkun waħda aktar effettiva, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari qed jagħtu rendikont kull xahar ta' kif b'mod konkret qed jitħaffu l-proċessi amministrattivi fid-dipartiment li huma responsabbli għalihom. Kull Ministeru, kull Segretarju Parlamentari qiegħed janalizza. L-ewwel għamlu djarju, għamlu dajeri ta' x'inhu huma s-servizzi li l-Gvern joffri. Issa għaddej minn proċess li daw kull servizz qegħdin janalizzawh u jaraw kif jistgħu jagħmluh iktar effiċjenti u iktar trasparenti. Permezz ta' dawn il-konferenzi, il-Ministri mbagħad jiġu jgħidulna sa fejn waslu dawn il-proċeduri. Fuq kollox, sostna De Celis, mit-tnaqqis fil-burokrazija igawdu 3 setturi partikolari. Għandek iċ-ċittadin b'mod dirett, għandek il-users li huma l-ħaddiema tal-Gvern stess u għandek in-nies fin-negozji illi iktar ma tagħmel proċeduri sempliċi u ħfief biex inti tkun tista' taċċessa u tasal fejn tixtieq tasal, iktar ħadd ifranka ħin u allura dak il-ħin u l-flus tista' tużhom għal affarijiet oħra biex inti tejjeb in-negozji tiegħek.